100,000 euro. Dinja l-ispiża totali fuq safar li fih kienu involuti l-Ministri Tonio Fenek u Jason Azzopardi flimkien ma' uffiċjali li sifru magħhom matul 2011 wara li nataw parti mill-ispejjeż lura mill-Unjoni Ewropea. 70,000 minn fuqha minn Tonio Fenek u 30,000 minn Jason Azzopardi. B'kollox kienu 32 is-safrit li jistana l-oħra għamlu l-Ministri Fenek u Azzopardi. Fil-maġġoranza tagħhom dawn is-safrit kienu ta' ġurnata waħda. Fil-każ tal-Ministru Tonio Fenek spikkaw safriti li saru f'Marzu, April u Settembru, li varjaw fl-ispiża bejn 5,000 euro u 8,500 euro. Imbagħad safra oħra ta' ġurnata bejn is-7 u 8 ta' Novembru għal laqgħa li saret fi Brussell u li għaliha Tonio Fenek kien akkumpanjat minn żewġ uffiċjali swi 29,000 euro. Fil-każ tal-Ministru Jason Azzopardi spikkaw safriti li saru f'Marzu, f'April u f'Mejju li l-ispiża fuqhom kienet tvarja minn 4,000 euro għal 6,000 euro. Jirriżulta wkoll li matul 2011 il-Ministri Fenek u Azzopardi għamlu użu 4 darbiet minn private jet biex sifru bi spiża netta ta' 25,000 euro. U dan għaliex l-ispiża għall-użu tal-private jet telet għal 200,000 euro illi 175,000 euro minnhom ingħataw lura mill-Unjoni Ewropea. L-istess Ministeru tal-Finanzi li jis-sena l-oħra nefaq 100,000 euro fuq safar illum qed inaqqas l-ispiża tal-Gvern fuq qosma bħas-saħħa, l-edukazzjoni, il-ħarsien soċjali u l-familja fost oħrajn.